allegazzjonijiet ta' abbuż minn uffiċjal għoli tal-kumpanija Gozo Channel. Min sħarriġ li għamel One News jirriżulta li l-uffiċjal għoli tal-Gozo Channel stazzjonat fit-terminal tal-Imġar f'ċertu ħinijiet jinżel iċ-ċirkewa sabiex jiftaħ il-grada ta' wara sabiex martu li taħdem mal-gvern f'Malta tkun tista' taqbes il-kju u tirkeb il-vapur. Jirriżulta li din il-mara ma tħallas traġett u dan għaliex qraba tal-impjegati tal-Gozo Channel huma eżentati mill-ħlas. Iżda sorsi qrib tal-kumpanija Gozo Channel żvelaw ma' One News kif din l-istess mara xorta waħda tapplika għas-sussidju illi jagħti il-Ministeru għal għawdex lir residenti Awċin illi jaħdmu jew mal-Gvern jew ma' xi organizzazzjoni parastatali f'Malta fuq il-biljetti tal-Gozo Channel. Is-sussidju jitħallas kull 3 xhur fuq formula apposta li trid tkun anke firmata mid-dipartiment fejn taħdem. Is-sussidju huwa ta' €26 kuljum skont l-attendenza għax-xogħol. Dan ifisser li għalkemm mart dan l-uffiċjal għoli tal-Gozo Channel ma tħallas biex tirkeb il-vapur, qed tirċievi medji ta' €6.30 fil-ġimgħa illi jammontaw għal ftit iktar minn €25 fix-xahar. Mhux magħruf min qed jiffirmala min-naħa tal-post tax-xogħol tagħha sabiex tkun tista' tirċievi s-sussidju għal xi ħaġa li qatt ma tħallas għaliha.